L-Imnarja, San Pietru u San Pawl jew il-festa li kkawżat l-ewwel tmiem il-ġimgħa twil tas-sajf ta' din is-sena. F'ġurnata li mhux ta' min jaħliha kienu l-eluf li filgħodu ippakjaw il-karozza bl-affarijiet u irħewla lejn Għawdex. Fis-sigħat ta' filgħodu, it-traffiku għall-kju tal-vapur beda jinġema' ġmielu. Ix-xemx tiżreġ madankollu jidher li ma ffettwax bil-wisq lil dawk li kienu jistennew għall-vapur, hekk kif l-entużjażmu fuq wiċċhom biex jaslu fil-Gżira Awċija kien evidenti. Deċidejna nitilgħu naqra Għawdex biex inbidlu naqra l-ambjent u nkun atmosfera differenti u naqtaw naqra ħin mal-ħbieb. Niddew feast. Immorru daqsxejn shopping, imbagħad immorru nieklu xi ħaġa, imbagħad noqogħdu l-baħar. Tila Għawdex, niekol nixrob, nombes qabża tal-baħar. Ammorru nieklu issa, mbagħad immorru nqogħdu nduru bil-quad bikes. Morru nagħmlu Minkejja li l-maġġoranza ta' dawk jistennew fil-kju kienu hemm biex jitilgħu għall-vakanza, kien hemm min bħalna kien hemm għax-xogħol. Jiena xogħli taxi driver. Xogħolok U ġifieri ġej ġurnata hekk għax hemm il-familja hemmhekk ħammur nqattasi hemmhekk qed tifhem. Imma jien xogħli Malta. L-aħbar li eluf ta' persuni fit-tmiem din il-ġimgħa rħewla lejn Għawdex ma waslitx b'sorpriża għall President tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Awċija Joe Muscat li stqarmana li n-numru konsiderevoli ta' Maltin ġa beda tiela lejn Għawdex sa mill-ħamis. Dan mhux sorpriża għalih fid-dawl tax-xogħol sfiq li sar biex aktar nies jinġibdu lejn Għawdex. Rridu nkomplu nuru lill-Maltin, il-ħodna l-Maltin is-suq domestiku li Għawdex għadu destinazzjoni. Għada hemmhekk, allura kultant żmien aħna nkomplu nfakru kemm bħala assoċjazzjoni dak li għandu x'aqsam reklamat, kif ukoll l-istabbilimenti turistiċi b'mod individwali ukoll jagħmlu kampanji ta' promozzjoni għas-suq immirat għas-suq domestiku Għawdex. Minkejja li n-numri għadhom mhumiex ikkonfermati, Muscat ikkonferma li diġà jidher li dan it-tmiem il-ġimgħa se jkun wieħed ta' suċċess.